95% tal-persuni li jkollhom kanċer fis-sider ifiqu minn din il-marda irrieda jekk kemm il-darba tinqabad fi stadju bikri. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern meta tnediet app li tieħu l-screening tas-sider pass il quddiem. L-application toffri sistema personalizzata ta' x'inhu riskju personali tal-persuna li jkollha kanċer tas-sider. Il-programm ta' riċerka xjentifika Imagine X nida din l-app immirata lejn min jinsab f'riskju ogħla ta' kanċer tas-sider li ma' kanċer jibqa' l-aktar wieħed komuni fost in-nisa. L-an ta' din l-app li titfa' dawl għalhekk fuq ir-riskju li mara partikolari tkun tinsab fih. S'issa din l-app hija aċċessibbli minn fuq is-sit www.myrisk.eu. Iżda fil-ġimgħat li ġejjin se tkun aċċessibbli wkoll fuq il-mobiles. Il-programm ta' Imagine X li jġib flimkien esperti u riċerkaturi minn Sqallija u Malta mhuwiex indirizzat biss lejn nisa adulti, iżda anke lejn tfajliet sabiex dawn ukoll jersqu l quddiem u jieħdu l-prevenzjonijiet meħtieġa. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern qal li sa issa diġà tfejqu ma' 300 persuna bil-marda tal-kanċer u dan grazzi għall-iscreening.